Evan Ċantar, ġuvni ta' 25 sena mill-Marsa. Modellu Zeffin. Evan kien imexxi wkoll grupp ta' sfin. Sittax-il sen ilu. Evan u Zeffina tiegħu joħorġu għal hike. Ħarġa li spiċċat fit-traċedja. 16-il sena wara. Oħtu Milejn u l-grupp ta' Zeffina imorru Selmun fil-post fejn seħħet it-traċedja. L-ewwel ta' Marzu 1997. Evan u l-grupp ta' sfin ikunu għal hike Selmun. Dakinhar konna din ma' nisfel pal mitra warajja. Konna qegħdin manqin flimkien. Daqgħu l-ħin mewġa mill-ġemp. Tefatna wiċċa l fuq u kif qabditilna saqajna, spiċċajna wiċċa l fuq u blajna ħafna l-ma' anke minn fuq il-blad. Il-mewġa tkaxkar erba miż-żeffina fil-baħar. Il-mewġa bdiet niżla b'direzzjonijiet differenti u spiċċaw erba fil-baħar. Il-mewġa ġibditni magħha, ħaditni kompletament magħha, sibt ruħi fil-baħar, dak il-ħin jiġik mitħsib, però l-ewwel waħda li ħatmut. Daqqa il-ħin ma nafx eżatt, għax dak il-ħin ġitni blackout ma nafx eżatt, spiċċajt ruħi fil-baħar. X'l-ewwel ħaġa li waqgħet fil-baħar l-ewwel ma ħsibt għattilhom l-aħħar jiena. Malli ara hekk, għalkemm ra mewġ qawwu l-baħar kien imqalleb, mingħajr ma jaħsibha darbtejn, Evan jaqbeż fil-baħar biex jgħinu. Dak il-ħin l-aħħar diskors li qalli mejn ħodli t-tifla minn idi. Nizzel it-tifla minn fuq spaltu, batt it-tifla, mort inti għal Filip, u kif ħares lura rajt iż-żarbon biss fuq il-blat. Milejn tatni it-tifla, jinqat fuq il-blat, nħossib it-tifla, sanattant kun għadni ma nikkonoxxejn xi nagħmel x'inhu jiġri, sakemm konna fuq il-blat, nifna ħafna ejja twerżdi. Milejn, oħti Van. Taqbeż il-baħar ukoll. Fid-dawl il-ħin il-ħin beda d-dej, il-paniku beda jizdiet, kien hemm panik kbir, enormi. Jiena b'kollox għamilt madwar sija u nofs niġġiela tal-ħajti, allura tara l-ħin għaddej ta' fil-lilek u tibda tajt imma x'in ħanitla minn hawn jien, jien ħanitla minn hawn wara kollox. Wara li s-siltu biex jitilgħu fuq l-art, iż-żewġ persuni li kienu fil-baħar, Angelika u Amanda, jirnexxilhom jitilgħu fuq l-art. Wara ftit ta' ħin rajthom fuq il-blat, qed mela nħobb għaliex l-ewwel kelma kif konna fil-baħar, jien l-ewwel waħda għad illum kollha l-mewt. Fid-daqgħu l-ħin ħarist fil-baħar u nara li hija ġiet mewġa u waraħ, verament kien b'saħħitha u splexxjatu mal-ħajt. Reġel ura, għajjat l għajta kbira u kifajjat l-reġet splexxjatu mal-ħajt. Milejn jirnexxilha titla fuq il-blat ukoll. Evan għadu fil-baħar u waħdu Milejn titlob l-għajnuna. Imma Evan ma jidirx. Ma nafx kif jisu xi ħadd letteralment qabadli wiċċi u ġibidli wiċċi lejn Evan. U Evan għamilli hekk. U jien għamiltu s-sinja l-lura l-ispeċina okej, tlajt. Qasaddew minuta hekk, fraction of seconds kien hemm, erġajt ħarist lejh, għamilli hekk u rajtu jere, rajtu nieżel. Mewġa li naqgħod ma rajt bħala kemm għandi żmien. Qatt ma rajt bħala dik il-mewġa. Sa tant fuq il-posta sal-lajnuna. Milejn u l-grupp ta' Zeffina jittieħdu f'lukanda fil-qrib. Milejn ma tifhimx għal aħuha Evan ma kienx magħhom ukoll.
bid-disa u nofsa billej nżilna għaz dawn lej l-istar ma' pulizija u jiena niftakar id-dedqat ma' kont rajtu jikbi f'ħajtu. Ma' dakinhar rajtu jikbi. Qatlu dad, qatlu fejnu hija. Qatlu kifinu hija, qatlu weġġa ħafna, qatlu jed gravi. Għallieħu kitlob għalih li għax jed intilmu li. U dak inhim ma rajtx iktar. Għaliex li ma stajtx nifhmu. Li minn xi l-erba' ta' wara nofsinhar saddisaw nofs ta' flaxija, nsaqsi u nsaqsi u nsaqsi x'ġara x'ġara. U kull ma qaluli li tellgħuhom ma qaluli xejn iktar. Evan Jere. Evan ċantar. Żagħżugħ li taħajtu għal minħobb. Evan jibqa' maħbub. Il-ħaġa li nies bħal dawn jispiċċaw marru miskmini lejl bambin. Ma jibqgħux biex ingawduhom iktar. Jiġu jgħalmuna, jtuna lezzjoni. Morru bħal anġli. Salvatur tagħna qabeż għalina, qabeż biex għejna, spiċċa fitu, salva lilna. Xi ħaġa li ma nistax nissija. Evan kien wieħed illi miet hawnhekk biex salva lilna, ħalla ħajtu hawnhekk, salva lilna u mitu. U hekk hu, għalhekk huwa eroj, għalhekk ridt tinfakru jien il-Evan. U għalhekk illum qedgħu biex infakru. Għax he's a hero. He's a special hero. U f'qalbi għal dejjem. Noħobok kont. Għadmi. Tibqa' f'qalbi għal dejjem. Sakemm xi darba tasal il-ġurnata tiegħi. Ma jekk ippermettilek Alla, tiġi int tnejdejk.